Carol u Robert werru l-nies mill-Partit Nazzjonalista. L-istil politiku tagħhom idejja saħansitra lin-nazzjonalisti stess u l-uniċi nies li jieħdu gost bihom huma sħabhom l-estremisti li għandhom lanżita kbira mhux biss għall-Labor imma anke għall-nazzjonalisti li mhumiex ta' ġewwa magħhom. Dan sostnew is-sorsi tagħna mill-qalba tal-Partit Nazzjonalista wara l-baw joħorġu stejjer kif laħu Aquilina, Carol li llum hu l-kap de facto tal-partit u Robert li jmexxi l-Għaqda Repubblika komplew juru anke pubblikament li ħadd ma jista' lihom fid-Dar Ċentrali. Dawk li tkellmu ma' News bil-kondizzjoni tal-anonimità tennew li din il-ġimgħa kellna konferm oħra ta' kemm Carol u ħuh iffissati biex qaxtu l-irjus politikament tan-nies ma jaqblux magħhom. Huma kienu qed jirreferu għal fatt li Robert Aquilina nnifsu qal kif ħuh keċċa lil Nino Żammit mill-Partit Nazzjonalista wara taħajtu saħħtu kollha lill-istess partit imma lill-Ostingat ma missewx għax dak il-midluk tal-familja Fenekadami. Aquilina ddikjara dan fl-intervista li ta' fil-podcast ta' Ricky Caruana fl-aħħar jiem wara dan irreferi għal ex-Ministri Nazzjonalisti li nqabdu bi flus mhux ddikjarati barra l-pajjiż. Tajjeb, kien hemm minnesihom 3 miljuni u nofs. Jiena Ta' min kienu? Min għalija kienu naf Nino Żammit taqqas Ostingat xi ħadd minnhom. Hija keċċeħ mill-partit. Hija keċċeħ mill-partit. Kif żvela diġà, One News informat li Aquilina kienet jirreferi speċifikament għal Nino Żammit li tqaċċat il-barra mill-PN fi żmien it-tmexxija ta' Simon Busuttil u meta Carol Aquilina kien President amministrattiv tal-partit. Mhux l-istess kien id-destin ta' Ostingat li fi żmien Gonzi PN inqabad li kellu kont bankarju l-Svizzera u qal li kien se jiddikjaraħ anke jekk kien ilu 40 sena miftuħ. Daknar Aquilina u Gonzi ma ħadu l-ebda passi kontra Ostingat. L-istess sorsi qalu l-One News kulħadd jgħid li sakemm nies bħal Carol li bajek manda fil-partit m'hemm l-ebda ċans il-partit jieħu r-ruħ u n-nies sakemm idum hemmu u anke ħuh jaħarbu qegħdin u mhux jersqu lejna. Huma iżda tennew li jinsabu fiduċjużi li dawn hemmhekk se jibqgħu għax ħadd mhu se jazzarda jmissu lil Carol. Wara hemm riċerka kija Karwana u min jittanta jieqaf lil Carol Aquilina jispiċċa barra mill-partit komplew is-sorsi. Din il-ġimgħa wkoll il-fazzjoni estremista nazzjonalista komplit tiżra l-mibeda fil-konfront tal-Partit tal-Laburisti hekk kif Andrew Borg Cardona magħruf bħala l-Boċċa u wieħed mill-perċimes tal-Għaqda Repubblika kiteb fuq il-midja soċjali jistaqsi jekk l-eutanasja tistax issir mandatorja għall-Laburisti li sejħilhom Labor Trolls.